Inta għandek xi monitors hemmhekk? Għandi daw. Ġifier m'hemmx options ta' tbaxxi li ftit. Ija mela. Inbaxxilek minn widnejk? Minn widnejk. Hekk? Ma qoli li ftit issa. Test. Tkellem inti? Hello. Mela, David Jr Meilaq. Kif tiklassifika ruħek? Xiġifieri. Sens kif issejjaħ lilek innifsek? Different personas naħseb. Le ma naħseb Dave Jr l-iktar ħaġa li nissoċja ruħi magħha. David Jr. Ġifieri Dave Jr u alter ego ta' David Jr Meilaq. Naħseb fil-ver, Ara l-ħaġa naħseb il-Junior nidentifika magħha aktar milli David. Għantella da aktar floli, ħajqba taħjar. Il-Junior nikklassifika magħha, nidentifika magħha aktar mill David u iktar mill ma Meilaq. Ġieli ngħid, żabi kol ħabibti Zendon Evanġelij li David nitħawwad, ngħid David jien strambastra. Għax ma tkun żgħar dejjem, inti l-Junior. Hekk ngħidulek hekk. U what have you been up to? Then what's on your mind? X'għandek f'moħħok? Personalment l-aħħar merdu l-ġimgħa deċidejt nieħu ġimgħa off għax ta' Santa Marija. Okay. U jiena moħħi jiġri bija. L-ammont ta' ħsibijiet li bdejt insaqsi u bl-affarijiet li jisu għaddej minnhom li qed inħoss dal-aħħar li jisu hemm konverzazzjoni li għandi bżonn nagħmel u għadni ma għamiltix. Miegħek innifsek? Miegħi nnifsi ma' xi ħadd isu ġieli nibda nħoss li qed nitkellem ma' xi ħadd fuq xi ħaġa. U jisni nibda ngħid għalfejn nitkellem fuq din l-affari, meta mhux qed nitkellem fuq di u din ħaġa ma nafx x'inhi. Imma is it a dissatisfaction with the conversations you're having jew taħseb li hemm tema partikolari li mhix qed tiġi indirizzata? Naħseb hija just feeling ta' qisu ta' qaċċ ta' xi ħaġa li għadek m'intix qed jirnexxielek tissodisfaha. Eżempju din il-ġimgħa it-tema kienet minn fejn tiġi dil ħaġa ta' purpose, minn fejn tiġi dil ħaġa ta' f'sens. Kelli ħafna konverzazzjonijiet ma' jien nifsi fuq il-ġenituri u l-effett tagħhom fuqna. Il-nurture tagħna iktar milli il-nature. Per eżempju, waħda mit-temi li kienet qed tgħaddili minn moħħi l-ġimgħa kienet jisu aħna trabbejna f'dal u fil-fatt eżempju naħseb ilha f'moħħi dal-affari li jisu kollha kemm aħna għandna din jisu ir-responsabilità esterna imponuta fuqna li jridu nbidlu d-dinja. U jisu dejjem iridu insalvaw jew nsolvu l-problemi ta' ħaddieħor. Bdejt insaqsi x'kien hemm punti f'ħajjitna fejn jisu tawna, instigawna din l-idea. Bdejt ngħid, ifhimni, jien bħala tifel għajn nitkellem fuqi. Trabbejna bil-kultura tal-Power Rangers, Superman. Fejn daw kollha ishom ħassew responsabilità li għax għandhom ċertu skills iridu jużawhom biex isalvaw the greater good, the utilitarianism ta' għandi da skill li kapaċi jsolvi problema sewħa nagħmilha għax nista'. Imma naħseb ukoll ħaġa li tikkontribwixxi hija il-fatt li first of all we're facing huge global crises and secondly bl-aċċessibilità li għandna għalihom through the internet li tipo nesponu ruħna li qatt ma kienet reali li nħossu dik il-ħtieġa li għandna nikkontribwixxu. Però even if you semmejt il-Power Rangers sewwa, il-Power Rangers qatt ma tarhom jaqsmu d-dinja u jmorru jsalvaw xi ħaġa on the other side of the it's always their town. So look at it x'nista' nsalva in my town and maybe think even smaller. X'nista' nsalva fija nnifsi. U fil-verità ma għalfejn hemm ir-responsabilità li tagħmilha ma dik hija ħaġa. Tifhem eżempju għax waħda mill-affarijiet jekk jiena nkun passiv u nqum filgħodu kollox inkun approved minn nifsi ġifieri li fil-verità fuq aspett ta' soċjetà taf tidher egoistu.
egoist. Egoistic ħafna li inti kull ma solvi l-affarijiet tiegħek, l-affarijiet li mhumiex responsabilità tiegħek ma toħodhomx fuqek innifsek. U titgħallem issolvi l-problemi tiegħek u taħt ieħor isolvihom huma. Jekk nagħmlu hekk b'mod individualistic ħafna ma naħdmux. Tifhem? Imma fl-istess ħin inti tgħix ħajtek aħjar. Ġifieri ara l-idea ta' jekk ngħixu b'mod ta' komunità li nipprovaw ngħinu xulxin, jisnu qed ngħinu biex insolvu l-problemi ta' xulxin, imma mbagħad diffiċli ssib dik l-għajnuna meta għandek bżonn inti. U naħseb l-element hemmhekk anke l-idea tat-taxxa. Di l-idea inti trid mill-ħidma tiegħek titħallas ċertu percentaġġ biex issolvi l-problemi ta' kulħadd. Imma f'problemi li sibt jiena personali fil-familja tiegħi, meta kellna bżonn dik l-għajnuna finanzjarja eżempju, tant kemm kienet minima kumparata mal-ammont li tkun tajt. Eżempju, kemm fuq NI ta' Malta qiegħda jista' xi 30 fil-ġimgħa, jew 25-30. Mbagħad kemm tieħu lura qas nofshom ma tkun ħadd. Ġifieri tibda tħossok li mela jiena nagħti blindly biex ngħin. Iżda meta jien għandi bżonn il-burokrazija biex teżisti hija ħafna. Fuq aspett finanzjarju u qisu tibda tħossok li inti kull mint fis-soċjetà u għall-gvern u biex li jagħmel il-gvern huwa li jkun ċert li inti għandek biżejjed saħħa biex tkompli tiġġenera l-ekonomija. Ħalli anke s-saħħa b'xejn qisu investiment biex jekk inti għandek problema. Inti ħansolvijilek biex inti tkompli ġenerali li għandek bżonn. Ġenerali. Jien frankament anka jekk tħares l-eżempju in-nisa throughout history when they were called upon during hard times. Eżempju fejn qabel minnu dan neighbors. Li bażikament in-nisa fejn qabel ma tistax taħdem tabib, ma tistax taħdem nurse, imbagħad tiġi Second World War, u f'daqqa waħda n-nisa kollha nurses u ħadmuhom fl-administration fil-fabbriki u affarijiet hekk. Terġgħu jirritornaw l-irġiel mill-gwerra u terġgħu. Jiġifieri dejjem użaw dak il-grupp bħala tool ekonomiku fejn neqsin min-nies ndaħlu n-nisa biex jimlew it-toqob. U jien inħossa frankament anka issa riċentament wara d-depression ta' 2009 kien hemm surge ta' isma' nerġgħu ndaħlu n-nisa fil-workforce, itfgħu it-tfal daycares, so bit, ġifieri m'hemm xejn ħażin fiha, imma il-fatt li n-nisa jintużaw bħala ballun ekonomiku tindika kemm il-gvernijiet iħarsu lejna bħala a means to an end fl-aħħar biex inkomplu r-rota. U finalment il-problema fil-verità li fil-każ li tirreferenti tan-nisa hija iktar fuċċek li tara. Mbagħad hemm affarijiet li aħna ma narawx. Eżempju, meta kont qed nistudja għax jiena ma x'tafx f'Settembru laqda kont ħadd ethics. Ħadd nistudja teaching ethics, masters in teaching ethics. Li mbagħad kelli nirtira għal fatt li l-ħajja ġiet inbidlet u bla bla bla. U kienu taħt filosofija l-università. Eżatt. U tħalt biex nistudja li dik insomma. U minnhom il-lecture għalna jekk ma tafux teżisti assoċjazzjoni globali, nsejt isimha ma naħseb hi xi ħaġa, whatever, tal-edukazzjoni li xogħolha hija li it predicts x'ħajkun is-suq fil-ġejjieni biex kemm jista' jkun nibdew nedukaw it-tfal minn qabel ta' xemm bżonn. Għad-demands tal-ħtiġijiet tal-futur, all right. Bħalma kienet dik il-boom ta' idħol computing, idħol internet, idħol għax ġejja dik il-boom. Fil-fatt għadna nħossuha s'issa li idħol teknoloġija ġdik ħatkun il-boom. Fil-fatt issa jisa naqs ftit, issa ara s-saħħa, ejn idderreġu kulħadd li s-saħħa. Ġifieri mbagħad jibqa' l-question mark ta' how much of us is nature, how much of it is nurture, how much of it is conditioning, kif aħna, u jekk tibda tħoss li l-ek nifsek bħala
Hemm żewġ aspetti ta' hemm mod negattiv u hemm mod pożittiv ta' kif tista' tħares lejha din l-affarijiet. Ovvjament l-attitudni tiegħek leha. Jekk inti għodda, tarak bħal għodda, ġifieri tista' tħares lej ġismek bħal għodda. Ġifieri jekk, eżempju ngħidha di. Idejk huma hemmhekk biex jikkreaw l-affarijiet jew jgħinuk l-affari. Jekk inti ġejt fid-dinja b'wiċċek gustus, tħallix l-idea ta' tuża wiċċek tiġi biex eżempju b'mod finanzjarju, mod What would be wrong in that? Le, anzi, il-pozittiv ġifieri jekk inti wiċċek huwa tajjeb biex tużah, użah. Tox tħossok own it and be it. Embody yourself as a body which is able to create and do. U tħallix min jipprova jniżlek ta' ara dak hemm hu kiesaħ, ara dik hemm kiesħa, ara dik tippretendija, għax inti fl-aħħar mill-aħħar rotta. Sfortunatament hemm l-idea ta' privileġġ hawn minn ġie mogħti ammont ta' għodda u minn ġie mogħti inqas għodda. U Dave, in such a confusing world, żbiraħ xi ħadd li fid-dinja nitlu nibku nitilqu nibku wkoll. Jiġifieri biex jgħid li d-dinja hija tipo it's fucked up, it's confusing, it's diffiċli biex tifhimha. Ċieku tixtieq għandek a particular skill jew power, would it be to change your environment or to have the skill to navigate it better? Which would be the most useful? Erġajt l-ewwel option. Kieku għandek this God-given power li tipo you can snap your fingers u tagħmel xi ħaġa. Tbiddel l-ambjent li ta' madwarek, is-soċjetà, ir-regoli, bla bla, or have the skill to navigate your environment as efficiently, as perfectly as possible. Which would you go for? Dan imur fuq il-punt, kont qed nisemmi ta' Superman, Power Rangers, għax jistu trabbejna fil-kultura li nippruvaw nbidlu l-environment tagħna. U mbagħad meta r-realtà tinbidillek għax inti qed tikber tirrealizza li you can never control the chaos. You question yourself, palma qasdik hija storja personali tiegħi, fej irrealizzajt f'punt li I am actually a control freak. Tinstema jisa mux jisu it makes it feel like I'm hard to live with, metvel fil-verità, il-fatt li nista' ngħidha turi li jien għandi awareness tagħha u naf sa fejn għandi ngħid sorry li qed nkun controlling. Imma mhux għax controlling fuq il-persuni ta' madwari, fuq innifsi u pers li għandi ammont kbir ta' self-criticism. Huwa biżżejjed biex jiena nkun nista' nennavika aħjar. So, fuq dik l-idea ta' Meta tkun trufi ġifieri għandek sens ta' responsabilta, because that's not bad. Ħanejlek eżempju waħda mill-affarijiet li ġrat lili. Waħda mill-affarijiet li ġrat lili kienet li fix-xogħol tiegħi dejjem staqsejt il-mistoqsija ta' xi tidejjaqni fix-xogħol tiegħi. Jiena xogħli bħala podologista u self-employed qed kontinwament norganizza il-klijenti. Mela jekk għandi 50 pazjent fil-ġimgħa, irid norganizza li daw kollha jiġu fil-ħin. Li mhux ħajtelfu ta' warajhom, li nafx jiġi eżempju. It's like constant game of trying to predict u trying to organize. So trying to organize 50 chaotic episodes within a time frame which doesn't cause more chaos into my life and others. So bdejt nirrealizza li l-problema tiegħi mhijiex ix-xogħol għax the actual work gives satisfaction, but the problem was I wasn't able to control everyone's and organize everyone in chaos li ma jiġux tard, li jiġu fil-ħin, li ġew u nafxa jkollhom li nista' nsolvija within 30 minutes span, tifhem? Għalhekk mistoqsija li saqsejtek kieku kellek issolvi l-istress tal-ħajja, would it be from the outside in or from the inside out? Inside, issa fil-verità l-approach tiegħi inside out. Il-kultura tiegħi kienet dejjem biex nipprova nagħmilha outside in. Tifhem? Once li realizzajt li aħna kontinwament kulħadd miexi in their own kif tabgħet tgħid
in their own world, basikament, l-ideja ta' kull ma tittamel l-istess biex kollok visualization, eżempju New York City minn fuq, tara l-ammont ta' chaos ta' nies kulħadd miexi għad-direzzjoni tiegħu. That is what is the reality of it. Iktar li kulħadd għandu destination differenti, even though they intersected at one point, it doesn't mean they're going to continuously move in the same direction, which also overlaps with my idea of relationships in general. We all, relationships, friendships, and you know, romantic relationships awake, we coincide at a point and it stops going at the same direction when our goals suddenly aren't overlapping. Tifhem? Ġifieri hemm idea ta' inside tagħmilha bil-force inside out, in my opinion, in this world, għax naħseb imbagħad once you try to do it outside in, it gives a tendency to become too frustrated, and I think it instigates the idea of mifejġi dictatorship. They're constantly... Dave, u meta tajt outside, inside out, ġifiri, t-krea il-bidla minnek ġofik għal-barra. Hemm xi affarijiet li jaħdmu għalik dal-każ tipo forsi lessons learned li tajt. Eżempju, ħansemmi waħda jiena, ħaġa li sibt vera useful biex tinnavika ir-relazzjonijiet moderni, relazzjonijiet ħbieb u hekk, is to lower expectations as much as possible. That is something I taught myself li speċi tħobb mingħajr ma tistenna. And that is għalija a crucial aspect of modern relationships. Għax tant kemm għandna ħbieb, tant kemm għaw attivitajiet u affarijiet li jekk inti dejjem ħad tistenna li persuna ħajkun hemm unquestionably għalik, ħad tispiċċa ta' ħażin. Jien naħseb il-question, mhux il-question. So that is something I worked from the inside to the outside. And it works for me. Ġifieri that is one lesson I've learned. Hemm xi ħaġa li from the inside out Fil-verità naħseb eżem fuq il-punt li għattejt inti. Il-ħaġa hija naħseb aħna tallimna biex mela. Naħseb jiena dejjem nassoċja mal-idea ta' chaos. For us to constantly control the chaos, we try to pre-plan, u għalhekk jiġu expectations, għax persi għamilna pjan f'moħħna, we assume from the current knowledge that we have. When we assume with the current knowledge that we have, we are not allowing or denying ourselves the possibility to change and to grow. Ġifieri hekk jiena ngħid lilek kif ħadd inżel isfel, tifhem, tgħidli mhux kemm naqbad niftaħ il-bieb u ninżel, imma kif ħassib il-bieb li ma rridx infetaħlek, ħadd tifrustra ruħek għax dak il-bieb kellu jiftaħ. You expected it to open because that's what it always did. Jekk ħadd tmur u toqgħod tipprova tiftaħ il-bieb bħal ma kont tiftħu, mhix qed tħallilek innifsek titgħallem il-mod ġdid kif tiftħu. And that's my current metaphor jew analogy tagħha. Darba kont għaxin nagħmel lockpicking with one of my hobbies. L-aħħar darba nżilt fil-bib tisfel biex nipprova nagħmel lockpicking u samt il-tul ġennint. Dal-komun. Tal-komun isfel. Mat mort in-naħa l-oħra daħal ċavetta u l-akki li ħarġet il-tul. Our lockpicking is so relaxing. Vera? It's mindful naħseb għax you have one goal and you need to teach yourself patience. U il-ħaġa bażikament il-bażi li hemm 5 pins u trid tittellhom wieħed imma once tridilhom trid iżomm minn fuq. So bażikament it's a balancing act as much as it is tipo li trid tiffoka fuq ħaġa waħda ma fl-istess ħin trid tibbilanċja l-bqija. 12 euros tixtri setta ġifieri minn eBay. Sorry. Le, għaxxej, it's a good site, għal-fat li tal-biza fl-istatin. Imma, you know what I mean f'sens, personally aħna inquitate in modern relationships, tant kemm nħossu li kollox chaotic madwarna, naħseb nirprofaw nsibu l-punti fejn nistgħu jkollna we assert control.
U fil-verità naħseb things that I have learned is that once you assume an outcome, you're going to be disappointed. All right. It's about, all right. You need to, the world and us is in constant change of flux. You know, it's a constant flux f'sens ta' ħanistemma fuq estrem. Id-dem li għad diġa fik minn hawnhekk marlek għal hawnhekk, diġa it's different because a lot of changes have happened. Grant, però ma taħsibx li hemm ċertu regoli li jgovernaw dis-sistema. Tipo, Hopefully, yes. Għaxin nemmen, eżempju, ma nafx, anka jinħares lej nies tal-familja li huma reliġjużi u hekk, tipo, they have a rules that govern their world. Li jien ma naqbilx magħhom fis-sens til-ħaġa tipo my best friend in disguise li always looking out for me u hekk. Però then again, il-fatt ta' rigid rules governing your world. Għalhekk qed ngħid li naħseb hemm regol u tipo jidhru kuntenti. So fl-opinjoni tiegħi naħseb hija dik hija l-illużjoni li għandna bżonn. Għax aħna fil-verità tant kemm id-dinja hija chaotic u tant kemm l-affarijiet qed jiġru. Ġifieri fil-fissija li ħanamlu jew għamilna l-ammont ta' proċessi li ġraw madwarna waqt li aħna issa ċedin staġnati. Id-dinja li ħanerġgħu fiha nerġgħu mhix l-istess fil-verità. Allura naħseb aħna l-bżonn umanistiku tagħna huwa li jkollna we touch base with something. Il-film Inception rajtu. Suppost rajtu. Tiftakar it-totem li għamel li jdawwar? Le. Mela, Inception jipprova jagħmel. Għandhom dil ħaġa li hija it-totem tagħhom jew token ha. Fil-każ ta' Leonardo DiCaprio kienet jisa top li jdawwara. Rajt naflim, jaha. Jekk taqa' ifisser li hu qiegħed fid-dinja ta' vera. Jekk ma taqax qiegħed f'forma. Okay. Dik hija l-ħaġa stabbli tiegħu, l-unika ħaġa stabbli li kif taqa' jistrieħ. We all try to find that one thing which doesn't change. If it's relationships, li aħna we partner up. Nifhem xettaj. We partner up, eżempju, jekk għandna partner, we try to find, eżempju, that concept of marriage. Li you're promising that you're gonna be my stability. Jesus, man, ma... You see how it works? Biex jissib dik il-ħagġa kif zik ħassiba. Dik il-problema tagħna u naħseb bħala umani. Għalhekk jużubat jiżisti reliġjon, as in one of the reasons why. Inti reliġjon hija il-ħaġa stabbli, unchanged, from through time that withstood time, which stayed. That's one way to look at it. Ma konċet nitkellem fuq bħala it-totem, ma actually bħala sistema ta' regoli. Jiġifieri li kont ngħid huwa jekk nimplementaw ċertu regoli f'ħajjitna, nistgħu naslu għal ċertu stabilità fil-kuntentezza tagħna? Naħseb, in my opinion, naħseb hemm wisq fatturi esterni. Eżempju, ħanprova nagħtilek dal-mod. Let's say there's a universal rule. For that universal rule, there are two people which interpret it. Their differences, they're going to interpret it differently. And the one, let's go extreme, one going to take it a very positive way, and one is going to take it a very negative way. One interprets this as traumatizing, one interprets this as enlightening. They're going to go and preach it to other people. One is going to preach the negative interpretation, one is going to preach the positive. These two people have room to interpret again. So the person who's negative, nerġgħu mmorru xaħat ħadha negattiv u xaħat ħadha pożittiv minn dik il-negattiv. So this, even though this person took it positively again, it's different than the positive interpretation the first person has it. And it's constantly going to branch out. So let's say there is a universal rule, and let's call it morals and ethics.
going down, there's always the room for interpretation through our personal experience, through our personal experience and how we perceive them. So even if you have let's create an experiment, two individuals who have been conditioned from day one. X'inhu dal-istorja? Moving things now. From day one, since they were born, they were given the same treatment whatsoever. Let's try and not keep genetics as a factor, okay? They have the way that they perceive trauma or blessings is definitely going to be different. ċifri inti bażikament li għattajt li kulħadd jinterpreta kollox mill-esperjenza tiegħu, granted. Intern imma dak ifisser jistaqat jekk aħna kollox ħan interpretaw through l-esperjenza tagħna. Jista' jkollna universal measure of anything. Naħseb imbagħad hemmhekk fejn nippruvaw nikkreaw il-law of ethics naħseb. Naħseb it starts. Imma if ethics is based in our value system and morals, u kulħadd għandu value system ibbażata fuq l-esperjenzi tiegħu, kif qatt ħanaqblu fuq a universal measure of what is moral and what is good? Ma fejn taf jekk hux qatt ħanaslu għalija. Eżempju ċaru jien ngħidu eżempju inti qed tgħix maħra ġdid, sewwa. Ma nistgħux imma nsibu sistema fejn we do away with morals, ġifieri ma tkunx sistema morali in its nature, però regoli li forsi bħala konsekwenza. Ma nafx, eżempju li qed ngħid huwa jiena bniedem norqod tard ħafna eżempju, u hemm min jgħidli li hija ħażina bla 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 bla. Jiena it makes me happy. Imma forsi what makes me happy is not necessarily the sleeping late, imma li hija r-rutina tiegħi. Jien norqod fin u nqum fin. Sewwa, jiġifieri routine, there's nothing moral about routine. Could routine contribute towards a happier life? Ġifieri lek qed ngħidlek do away with moral. Routine. X'in qed dik il-kamera. Alright. Hawnhekk qed nidħlu f'xi ħaġa li qed ngħid huwa li to make sense of the world, to live a happier and more happier life, purposeful life. Jista' jkun affarijiet li mhumiex morali, ġifieri indipendenti mill-interpretazzjoni tagħna u mill-morali tagħna. Li jistgħu waslu għal ħajja iktar kuntenta. Imma mbagħad routine in general has proven to help symptoms of depression. Ġifieri hemm affarijiet li mhumiex morali bħal routine, exercise, participating in some social activity, being a drink with a friend. Ma dawk imbagħad huma mill-li naf jiena, ġifieri with my knowledge, have proven to contribute to a person's happiness. F'sens ta' l-ewwel ħaġa li jgħidu l-persuna li jkun għaddej minn depression hija biex to fix a routine. Ma żmien inti ma taħsibx li once l-ellu battery. No. Nistennew il-kamera fil-każ. Jake speaker li vera jiddejja meta jkun il-kamera tagħha. L-iktar ħaġa li ma taqbulx. Ma tax taqleb. Le, kon kamera wara ma the awkward moment. Oh yeah. Li da ma naqtax. Shit, fi.
Mela, li qed ngħid huwa li jekk inti tagħmel ċertu affarijiet li jikkontribwixxu għal ferħ għal kontentezza tiegħek, ma taħsibx li intern tista' anka tindirizza every other conflict in your life, kull problema oħra b'aktar effikaċità? Fil-verità. Even moral issues. Ma jekk tgħix fuq mod. Naħseb dik hija l-ħaġa li naħseb imbagħad ma tajjeb għalik personali, imma mbagħad for the greater good bħalma kont ngħidu f'kuntest ta' soċjetà. Li bħala soċjetà x'qed nibbenefika minnek li jkollok timetable għalik. Mbagħad fil-verità għalhekk nara eżempju unfair dil ħaġa li inti xogħol kollox strutturat li inti ħafna xogħlijiet huma mit-8 sal-5, jekk inti l-natura tiegħek hija li tkun iktar effiċjenti mill-10 bejn l-10 u 8, għalġi m'għandekx il-libertà. Jekk jiena ngħidu aħna ġifieri nkun iktar kontent, ma taħsibx li nista' nikkontribwixxi aktar fil-verità iva, u naħseb dik hija fejn il-problema qiegħda, fejn aħna nippruvaw is-soċjetà magħmula jew whatever il-gvernijiet u hekk. Kollha hemm l-idea li qed jippruvaw jikkontrollaw x'jaħsbu li hu tajjeb għalik. Fil-verità inti għandek il-libertà li tagħmilha, imma f'kuntest ta' working efficiency għas-soċjetà, it's not ideal li inti tqum tard u taħdem tard, għax jekk eżempju għandhom problema huma ma stax issolvihom fil-ħin tagħhom. Naħseb mbagħad this branches into l-idea ta' how much control do we have, how much free will do we really have? Għax inti eżempju jekk jiena nixtieq li naħdem f'ħinijiet tiegħi. Or grant l-ambjent mhuwiex neċessarjament dejjem aligned perfettament mal-interessi u n-natura tagħna, però can't we achieve some semblance of happiness which in turn helps us make better sense of this fucked up world? Dak li qed ngħid, tipo ma nafx, personally pro like my main goal is to be happy u naħseb meta nkun kontent u inħossni nikkontribwixxi aħjar, inħossni nikkontribwixxi aħjar socially, f'xogħli. Ma mbagħad jaf ħanidħlu fuq. Issa vera tipo hemm nies li tipo jitfgħu li hemm sistemi li tħoss kultant tħosshom qed jafsulek il-breaks bla ma trid, imma ultimately nixtieq neħru r-responsabilità tal-ferħ tiegħi. Mbagħad fil-verità għażin inti għandek il-libertà li tagħmilha għax kien hemm punt f'ħajtek fej qasser you took the decision aċċertajt ruħek, isma' this will be the formula towards my happiness. Niżżilt saqajk u skills tiegħek u l-affarijiet li xtaqt tidħol fihom. You manage to, it allows this f'sens. Li tkun videographer self-employed kien hemm mument fejn iżilt saqajk għatlet jien din fuq din xejn naħdem. Eżatt. U ħadd kellek biżżejjed self-empowerment li tagħmilha u fil-verità fid-dinja tax-xogħol tiegħek it allows this room for working at your own time. Imma jinħdu każ. Però it's not the only thing that makes me happy ta' Dave. Either. Imma sabiħ inti li għal-naqs f'ħajtek qed taċċerta ruħek li you took control of a part of your life. Issa mbagħad fil-verità tidħol l-idea ta' happiness, what is happiness, and if it is a destination or a mindset or a way of living. Għax eżempju jiena llum il-ġurnata. Mindset or way of living x'aktar. At this point my current definition of what is happiness has changed. F'sens qabel kont naħseb about destination li you work yourself towards and blinding yourself of the current suffering and point towards something, you know, you have a goal. Bħalissa sir daħares li happiness bħala parti mill-ġurnata, kemm huma parti bħalma affarijiet oħra huma parti fil-ġurnata, bħal eżempju li tmur ix-xogħol huwa parti mill-ġurnata. Within the work itself għandek pockets fej happiness tista' tiġi. You just need to be open for it. U being open for it branches off to bħalma konna din ngħidu you not have expectations. Not allowing yourself room fil-verità jtu la fertile void.
Fertile void. Fertile void. What's that? Meta inti you do an action and stop. Okay. You don't pre-plan the next action. You do something and wait for it. You have that fertility for it to sprout something, or where something can happen and the nothingness can happen. If something happens, you allow yourself to explore this next thing. If nothing happens, you explore the nothingness, allow yourself to sit in that nothingness and see where you stand in that nothingness for the next step. If we manage to sit here, do an action, contemplate the action, as in this can be split seconds, taf il-verità. Imma if you are already foreseeing what you want to do after, you're not allowing your first action to have repercussions. Okay. Alright, ċinċettajt. Allura jekk aħna nqum fil-ġurnata u ngħid ħaddi deċiżjoni, allow that decision to have its result. Alright. Din kienet xi ħaġa li ħdimt ma' therapist tiegħi għal fatt li kont dejjem qed nipprova nmira lejn kuntentezza fil-bogħod u qatt ma nħalli l-azzjoni ta' issa ittini l-kuntentezza tagħha. Bħal eżempju sena l-oħra pjanajt jien bħala l-ego, l-alter ego tal-mużiċist tiegħi, which in reality m'għaddix alter ego qed inħallija tintegra għax dik kienet problema oħra kienet tiegħi. Dik kont qed inżommu separati. David Jr. David? Eżatt. Okay. Issa tirnex l-integrom. And that took a lot of time. Imma qabel kienet li jekk eżempju għandi release ta' diska, diġà naħseb ta' wara. Qabel? Qabel kont mela għandi d-diska wara toħroġ di. Meta ma kontx qed inħalli mela noħroġ d-diska, nieħu pjaċir li ħarġet d-diska, I bathed in that feeling of accomplishment. Fatti, l-bieraħ bil-marqat kont qed naħseb tipo kieku xi kliem nażel biex niddefinixxik u ħaġa li notajt fik through socials ta' mostly over the past couple of years hija that you seem to be going fast through your slowness. I don't know whether that makes sense. Jista' jkun. Tatina dil-arja li tieħu l-affarijiet bil-mod ħaġa wara oħra. And that makes you go fast, if that makes sense. Jista' jkun. It's sort of what you're saying, li tħalli l-affarijiet. Issa bih li qed fatt li qed tara hekk imma għax f'moħħi jiena di sena biss li naħdem fuqha. Alright, forsi mela fl-aħħar snin, probabbilment minn meta kont l-Awstralja naħseb di l-Awstralja jiena vera il-klixej tmur post u ssib lilek innifsek. Fil-verità mhux sibt li l-nifsi. Kelli ħin biżżejjed mejn innifsi biex nifhem l-atteġġjament tiegħi meta tnagħmel mossa nifhem għalfejn għamilta. Kelli mument fejn osserva li nnifsi b'mod estern u b'mod intern. Di bħalma bdejna ngħidu l-ewwel li kif tinnaviga the messiness of life għaw il-bombi u daw naħseb tal-festa. The messiness of life u għadna inside out jew outside in. U għanti meta s-siefer jien ħassejta wkoll dik il-ħaġa li għandek blank canvas u bażikament inti kull meta tagħmel xi ħaġa tara l-kuluri li joħorġu u ġieli tara kuluri mhux sbieħ, kuluri koroħ u kuluri sbieħ. Sewa, però tarhom għax għandek canvas abjad, canvas void. Mentri xi kultant fil-kuntest fejn trabbejt, fejn kulħadd jafek, fejn għandek social responsibilities, nies għandhom opinjoni tiegħek, offertek. You're still releasing those colors, ġifieri dak li kont l-Awstralja u dak li jintawek huma l-istess persuna. Just hemmhekk huwa aktar viżibbli. Mbagħad hemm il-kunċett ta' aħna within our confinement, jekkux il-post fejn ngħixu mal-familja tagħna, jekkux is-soċjetà, hemm ċertu learned anxieties jew expectations minna li if we don't feel like we're reaching or kif taqbad satisfying these expectations insomma, iktuna feeling ta' failure.
Yes. or disappointment. Nasab kif qed tgħid inti meta noħorġu barra minn dal confinement, issa fil-verità mhux għax il-pajjiż tiegħek, huwa mhux il-pajjiż fejn qiegħed, huwa l-kuntest tiegħek għax fil-verità Kulħadd iħossha. ħafna nies il-libertà tagħhom hija Malta, fejn aħna nħossu li Malta hija il-ġieli nħossu li hija il-limitazzjoni tagħna. Nasab huwa ġast punt li inti toħroġ minn fejn trabbejt biex titgħallem li huma l-anzjetajiet tiegħek u li kienu imponuti fuqek. Bħal eżempju, l-bira kont qed nitkellem moħti. U qalt li l-aħwa minn duħrixt mid-dar vera sirt diżorganizzata. Għattela sirt diżorganizzata, jew kont diżorganizzata imma l-environment kien itik jimponilek li tkun organizzata. Tifhem? U naħseb dawn affarijiet li osservajt minn nifsi li fil-verità kif qed ngħidu regoli ma jeżistux fil-verità. Regoli jeżistu biex inti tkun attiv fis-soċjetà bħala in unison. Tifhem? Għax fil-ngħidu tip inti x-xogħol tiegħek tista' tagħmlu fil-ħin tixtieq inti. Però ir-regoli mhumiex daw mhux dejjem kif naraw ta' this ominous energy tipo raining down on us u hekk. Ir-regoli ħafna minnhom jistgħu jkunu wkoll psikoloġiċi. Jiġifieri ħafna drabi nisemmu this evil għax is-soċjetà, għax is-sistema, bla bla bla. There are ways to work around most of them, għax mhux għal kollox hemm regola u tipo it's a bit of a crutch li dejjem tajt għax ir-regoli tas-soċjetà jwafquni milli nagħmel hekk. Taf kif? U fil-verità dik il-problema li ħafna minnha wieħed minnhom jiena u nipprova nikkumbattija hija li għax ir-regoli tas-soċjetà huma kif huma, ma nħoss li għandi freedom of choice ta' xi jsir wara. Eżin, jekk eżempju, ħan nagħmilha ċara, għamilt ħafna żmien naħdem fuq l-idea li jekk għadha xogħol trid torqod kmieni. Inti fil-verità dejjem ma tix torqod kmieni. Torqod kmieni eżin għax ittażel inti biex tkun b'saħħtek, imma Jitgħu tnejn kafè. Eżatt, imma għalhekk fil-verità l-idea li inti trid torqod biżejjed biex tmur għax-xogħol hija imponuta. Għax inti fil-verità tista' tkun It makes sense, imma imponuta. Le, imma it makes sense, logically tagħmel sense. Imma ħadd ma qallek isma' biex tmur xogħol għadha fil-għodu bil-forx torqod f'ħin, inti ddeċidejta. So inti tista' tiddeċiedi flokha. Tifhem? Imma ġieli jista' tibda jgħidu għalfejn tagħmilek għax għadha xogħol. Imma għadha xogħol mhux issa. Eżin tifhimni ġifieri kien hemm ċertu affarijiet li drajna bihom ġew eżempju jiena ġġieled magħha dik, forsi it sounds very trivial għalik, imma li hija vera kienet jekk għadha xogħol trid torqod kmieni. Allura kon nistress għax minix id-dar u minix riqed. Jeez, vera? Kienet ħaġa. U l-biża ma kienx lajja, il-biża kienet li tallimt dik il-biża. Jista' jkun għax fil-verità d-dar tiegħi ħadd ma kien jgħidli għandek bedtime. Eżatt. Imma l-biża dejjem kienet li għax għadha xogħol. Tifhem? Qed sens li għadha għandi xi ħaġa tissakkarni. Flok allura issakkart qabel fuq l-idea ta' qabel li konna qegħdin ngħidu li l-expectation nippruvaw dejjem control the chaos. We're trying to control what is happening tomorrow when tomorrow hasn't come yet. So flok ngħid isma' billi noqgħod sija u nofsejda. Għada xorta ħajġi, jiġi x'jiġri għada ħajġi, il-problemi ta' għada ħajġu. Imma biex nipprova nevita tensjoni li jaf jiġi għada, li qasna f'jista jekkux ħajkun hemm tensjoni, qed nipprova nippreveni dejjem. Ġifri aħna problema tiegħi kienet. Fis-sens il-mod kif nipprova nix ħajti it's very much in line with what you're saying. Jien naħseb l-iktar moment l-iktar lezzjoni transformattiva in my adult life kienet li tipprova timminimizza l-external issues u tipprova tindirizza kemm jista' jkun the internal ones. Issa l-external qatt ma tistax timminimizzhom taf kif kull 4 xhur irid inħallas il-fucking bolla taf kif u t-taxxa. Ma nistax naħrabha. VAT irid nitfgħu f'bank account separat u nara li ma nonfqu. Ġifieri ġuċati hekk. Nara li ma niksirx il-liġi tat-triq, inħallas l-insurance tal-motur u affarijiet hekk. Ġifieri ma tistax qatt timminimizza għal zero l-affarijiet ta' barra. Però you can not concern yourself with
psychological externalities, affarijiet li jidru esterni minnek, pero they're actually more psychological than you think. Bħala jidru esterni minnek. Iġifieri judgment of others. Okay. Tipo, kapaċi teżisti, kapaċi jiġġudikawk, pero it's also very psychological. Concerning yourself with the opinion of others of you. L-inkwiet not putting yourself out there. They're all related to judgment, ta' fl-axħar mill-axħar. Kemm minna taħseb tkun ingranata għax di waħda mill-questions li kelli dil-ġimgħa. Kemm minna taħseb li hija l-eruq tagħha huwa childhood, in-nature tagħha ta' kemm ħadna jew ma ħadniex approval mill-ġenituri jew il-guardians tagħna. Ara Dave, 100% fis-sens it contributes 100%. Għax kieku ma kellek dawk is-psychologists kollha li they look into it. Pero you must still bear in mind that you still have agency over yourself. U ultimately inti responsabilità kien nifsek. Tipo, forsi kif ħanaqbad nispjegaw? Jiena naħseb il-mod kif ngħidha hija għandek għażla jekk tidentifikax mal-problema, mad-disability, jew you overcome the disability. Jiena would say it's an explanation but not an excuse. Eżatt. You have the choice to either identify with it or overcome it. Tifhem, overcoming it is a lot of work, so a lot of people choose to identify with it. Per eżempju, more estrem ta' min sfortunatament jew twieled b'nuqqas ta' id, eżempju, u jgħidlek jien ma nista' nagħmel xejn għax m'għandix id. Imbagħad tara eżempju videos ta' min iddoq il-gitarra b'saqaħ. Jgħidlek qatt ma nista' ndoq gitarra għax għandi id waħda. Fil-verità għandek dejjem l-għażla to either identify with something which can disable you or overcome the disability and still get results. Fej fil-verità, kif għadna l-ewwel, some people are born with privilege of more tools and some people are born with less privilege but they still can get the same results. Bħalma xorta u min għandu l-lodda kollha u jażel li ma jkollux riżultati. U fil-verità l-għażla tiegħu. Imma l-importanti li dak il-persuna ma li tkun għażla u mhux għax iħossu li ma jistax. X'imbagħad hemmhekk fejn tidħol il-rewiring jew reprogramming. Eżempju, jien ġi li kellimtek fuq għad il-ħaġa, tipo iċ-childhood tiegħi kien bażikament kelli parent li kien estremament sever u mbagħad kelli papa kien sever ħafna fuqi, insomma fuqna I guess. U naħa l-oħra ommi unconditional love li I could get away with murder. Allura xiġra li jiena throughout my upbringing qatt ma kont kapaċi niggejġja l-value tiegħi. Għala, għax minnaħa waħda I'm just being sung praise. Sewa, u I could literally get away with murder. Allura qatt ma kelli dik il-kontabilità tal-azzjonijiet tiegħi minnaħa waħda. On the other hand, kelli wisq kontabilità unfairly. Jiġifieri il-learnings tiegħi ma kinux recognized, anzi kważi qatt ma kienu jkunu enough, jiġifieri s-severità kien. Allura qatt ma kont kapaċi niggejġja isma' fejn qed nagħmel ħażin u fejn qed nagħmel tajjeb. And that is something I had to overcome in my adult life. Li infatti nara għadni sal-lum jew qed nipprova niġġielidha. Għandi two overarching attitudes towards life. Jew ego ta' barra minn hawn, ġifieri li wieħed bdil ħaġa, jew inkella very debilitating and destructive self-doubt. U bdejt jew emotion jew oħra. U tipo il-karriera tiegħi vera enitni għax qed niżviluppa slowly. Ġifieri qabel bdejt ġifieri dal-ego estrem tipo ħana sal, ħana vera. And it helped in the beginning, imma as I develop myself and grow in my career,
qed nipprova nsib il-valur tiegħi veru. Through my clients, to the work that I do, ġifieri nipprova nitgħallem mill-iżbalji għax tlift inħoss f'dik il-childhood il-mod kif niggeġġja il-valur tiegħi. Għax I had one measure li kienet tara l-affarijiet blenti negattiva. U mbagħad kelli measure ieħor li kien jara l-affarijiet blenti pożittiva wisq. U inti trid tara l-aqwa ħaġa se tagħti t-tifel tiegħek, it-tfal tiegħek hija il-kapaċità li jgejġaw fejn qegħdin ħalli jaraw ċarru tont fejn jridu jimprovjaw. Fimt. U vera. Fimt? U qed dik li qed niġi, ġifieri childhood does contribute 100%. Għax il-mistoqsija mbagħad hija jekk. Imma meta ultimately eżempju I let down a client jew ma nagħmilx xogħol kif nixtieq client, ħamor ngħid stjards because of my dad and mom. Le. Taf kif ġifieri le. Imma fl-istess ħin tajjeb li eżempju once you are in that position fejn tista' tgħid you're allowed to say istra din hija ingrained in me li inħossni eżempju jekk disappuntajt xi ħadd. It's rerouting ta' disappointments li ħassejt meta kont żgħir to try and get someone else's approval. Imma importanti tgħid this is not the same. F'sens naħseb il-mod kif jaħdem il-moħħ il-plasticity tiegħu kienet dejjem l-affarijiet huma learned anxieties, learned traumas f'sens li one emotion can trail down a path which trails down into other events or associates it to other things which were never really meant to trail down. Tifhem f'sens enough. Għala ħanistan nistema fuq mod estrem. Literalment, jekk nkun ħraqt bajk, meta kont żgħir, illum tibża min-nar għax 1 + 1 tipo f'verità you're seeing things which are very different. U f'verità l-bieraħ smajt xi ħaġa li hija totalment differenti but we can take the gist out of it. Element ta' if you've got bitten by the white, le. If you got bitten by the white or bitten by the black, don't hate the don't blame it on the color, blame it on the bite. Tifhem? Ġifieri f'sens, jekk inti weġġajtni, ma stax ngħid li l-irġiel kollha weġġawni, aw l-irġiel kollha ħajweġġawni, just blame it on the bite in itself. Ħaġa kienet tifhem il-ġist tagħha? Le finta. Li we tend to our brain, our self, kif tgħid our mode of survival is to learn what caused damage to us and assume a protective formula to prevent it from happening again. So, naħseb jekk eżempju weġġajtni inti u eżempju ħanstamanek, weġġajtni inti għax għandek nuċċali u libes flok kiswed, xi ħadd ieħor nuċċali flok kiswed għalija ħajkun question mark. Tipo għandi nafdaw, tipo flok nħalli ħars lejn din bħala a sole event which happened in parallel to something else. My mode of survival is to assume that someone with similar traits is going to hurt me as much. Okay. Naħseb di l-affarijiet li naraw fil-ġenituri tagħna wkoll li jekk this situation caused us to feel little, we try to prevent it from happening again with similar traits. Or the other way, which sometimes happens, is that if you are my father or mother and I feel like this dynamic is love, that you belittle me, I can only find comfort in it with another partner li belittles me. I think it can work both ways. Għalhekk vera nemmen li il-mod kif inħarsu lej il-ħajja wkoll kif ninteraġixxu lej il-ħajja għandha kemm jista' jkun tkun għalhekk bdejt mill-mistoqsija whether the way you interact and live life is outward looking jew inward looking. U naħseb l-aħjar li tkun outward looking, ġifri minn ġewwa għal barra. Għax inti ma tbaqax tarak fis-sens li the environment is acting on you, ma you are acting on the environment. U
I think it's a Eżempju, dal-kas li għadek kifet li ta' t-shirt u noċċali, ta' t-shirt iswed u noċċali iswed, taf li stja kif kont qed tirrakkonta bdejt ngħid li nifsi strela qatt ma naħseb esperjenzajta dik il-ħaġa. Għax tant kemm nipprova nħarsej il-ħajja li I can have an effect on the world rather than the world can have an effect on me, li it didn't resonate with my emotional value system, taf kif nasar bil-emozzjonijiet. Naħseb... Le, tajjeb, naħseb fil-verità, that's the way to be, għax naħseb marx ħan nistamak, imma kifet nejdu, jek inti kapaċi t-identifika min il-raġu. F'sens ara, jekk inti kapaċi t-identifika il-problema rather than the source of the problem, sens palmet nejdu, don't hate the color, hate the bite people. Jekk inixek t-identifika il-problema x'kienet, ħadd tinduna li m'għandix taqsam mal-nies oħra. Sen, pero għax qed nipprova nirrifletti fuq in-nifsi ta' fuq dali qed li I try my best not to be that person li naħalli l-ambjent jaffettwa li rather milli jien naffettwa l-ambjent. Però dan again naqqa fit-trappola li qed inti. Ma granti ta' xafet in-natura tagħna u tip bħalma eżempju annimal li mori jkoll eżempju innaf frotta weġġatlu zaqqu ma jerġax imur fuqha. Eżatt. Eżempju nħoss li dil-attitudni għadek conditioning jisu. Li t-klasterja just affarijiet fl-imkien sempliciment cause they share a few traits. Jiġifieri jekk jiena kelli esperjenza ma' 4 lecturers l-università li kienet negattiva, għal xiex by other lecturer, why would I dislike other lecturers simply by the virtue of them working at university? They might be extraordinary lecturers. Same thing with, naf eżempju, il-pulizija, jekk tiltaqa' ma' pulizija korrot wieħed, għandi natribuxxi negative feelings lej il-pulizija kollha simply on the verge, by virtue of them being in the police force. Tara li sadi morna lura l-ideja forsi ġasta xjena kif jien. Li aħna nippruvaw norganizzaw il-chaos, għax aħna hija chaotic li aħna naraw li ħafna nies għandhom ħafna karatteristiċi differenti, indipendenti minn xulxin. 100%. Allura aħna għalina faċli ngħidu pulizija, eżempju f'dal-każ, pulizija equals korrotti. Ħalli aħna f'moħħna we're settled, mela that is stable, f'moħħna we controlled a chaotic. Għalhekk qedlek li f'sens jiena l-ewwel tkellim xina I'm outward looking, jina l-affarijiet kif nista' naffettwhom. U mbagħad upon reflection I'm not that perfect, I'm definitely not that perfect. It's not perfect being outward inward out, tipo. It's not even the perfect balance. There's just an element of perfect balance. Eżempju, ħanitkellem fuq Ruth, għax tafa. Darba minnhom ġast ġabitni insefi għal-affari li qalet li kienet għaddejja Amsterdam miexja, rat hairdresser, għabdet daħlet u żeppet xahar aħmar. Ruth? Għattela how it di. Għatli, għax I realized, għatli at a point, we need to work outside in. In order to have change within you, sometimes you need to let your outside change as well. U tajdli ma bidlet xara, bidlet l-affarijiet, iva, għax inti, eżempju, jiena din. Oh my God, fimċet. Din it-tatu għek tfisser fil-verita, din għandi l-linja bajda, l-linja sewdem. Għalfej l-linja. Literalment għax estetically toġobni. Issa jien m'iniex persuna materialistiku ħafna. So l-idea li għamil xi ħaġa vanituża hija outside of my character. And I need to allow that part of my character to have the spotlight for once. Allura għamil xi ħaġa bla punt, sempliċi aesthetic reasons, because we need to allow that characteristic of ours to have a moment. We can't constantly repress it. All right, so yes, it's a balance of the two. Għax ovvjament jekk inti ħatikrea dinja within yourself and that is so satisfying għalik li inti tista' tgħix dik id-dinja biss. Tispiċċa tgħix ġo cardboard box and you live philosophically in your head u daqshekk, because that gives you enough pleasure to make it through life.
jekk vera tkun just inward looking u daqshekk. It's a balance of the two, I guess. Pero naħseb. Mistoqsija kif tiġi l-bilanċu. Pero naħseb ukoll li fid-dinja moderna hemm nuqqas ta' I guess it-totem bħal ta' Inception irrid ikun dik il-ħaġa ta' ġofina. Dik il-paċi ta' ġofina li inti tħoss li jista' jkollok effett fuq id-dinja li int komdu miegħek innifsek għandek internal strength and happiness and you need to touch base darba kultant. U trid tkun hemmhekk imma and you need to know how to tap it meta jkollok bżonna. U wkoll naħseb jekk ma eżen fuq dal-punt li kollok bżonn iktar milli taħseb. Il-punt li qed tgħid inti naħseb jirrifletti wkoll għax jekk kontinwament ħa taħdem fuq innifsek ta' ġewwa biss u ma tħallix id-dinja taffettwak qatt ma titgħallem biex tikber. Tifhemni? Yes, of course. Tifhem anke ċertu emozzjonijiet bħal rabja. Kuntentezza, eżempju, if you take the Stoic approach, which they define you need to rid yourself of all passions, you'd be not allowing yourself to explore those passions. Yes. So, jekk ma tħallix li l-ek nifsek, eżempju, l-Buddhism jgħidlek tipo inner peace. If you don't allow yourself inner chaos for once, you wouldn't know how to deal with chaos when you're faced with it. I guess, vera. Però bħala rule of thumb li tkun taf li hemm dak li inti ġo fik innifsek il-mod kif tħares innifsek u r-relazzjoni li għandek miegħek innifsek tara meta tħares hemm ġew tara sanctuary rather than turmoil. Definitely ħatatik dik l-enerġija li meta taffaċċeru hekk xi ħaġa fl-estern, fl-environment tiegħek li qed tistressjak, qed hija ostaklu, definitely jekk għandek dik il-paċi u relazzjoni miegħek innifsek ħatejnek tindirizza l-problema esterna. Why is turmoil wrong? If you can have if you can find confidence and peace within the turmoil, it's also peace sense. Jekk eżempju, but this can be questioned and challenged imma eżempju jiena nkonsidrani li minn ġewwa dejjem hemm ġlied minn nifsi. Imma kieku ma kienx dak il-ġlied, kieku m'iniex artist. Yes, of course. U jien di ngħidha l-istess ħaġa fuq l-ansjetà tiegħi li I do not think anxiety is a good thing, but I would never deny it. Jiġifieri I would never turn my back on anxiety. Kieku if I had to have a magic wand and snap my fingers and make it go away, I wouldn't. But I still look at it as a bad thing. Tipo, it's not a pleasurable thing, pero I wouldn't want it to go away because it's part of the process. Iġifir kif għattajt tipo turmoil in itself is not, we shouldn't turn our back on turmoil or refuse to address it or experience it as dik il-kelma. Pero in and of itself, it's not a pleasurable or a good thing. But dal-kunċett ta' dejjem u tipo. When it happens, I allow it to happen, but I wouldn't go out looking for it. Ta' kif, ġifiri. Jidru affarijiet li huma. Tipo ma nqumx fil-għodu ngħid, I haven't felt anxious in a really long time. I should feel a bit anxious today, tipo. Unħoss li naħseb in-natura tagħna hija tal-infittxuha xorta ġieli. Xiex? Li aħna bħala umani għandna tendenza nkrew il-problemi tagħna stess. Kemm minna? U sija u for. Se, dik għandna dan fil-qatat. Sija u for. Bla metri, Dave, issa nixin naqbeż imma. Kif torbod dan kollu mal-mużika? Nek li għadna kif tkellim. Il-mużika tiegħi għajn nitkellmu fuq mużika. Jiena l-arti tiegħi dejjem kienet
self-exploration. As in, il-craft tiegħi bdiet, l-iskola ta' craft mhux ħankun, mhix preżuntusin billi ngħidha. Inti ftaħt sa skola, le? Bdejna Songsmith. Songsmith bdiet bl-idea to mentor people towards songwriting within inner awareness, starting with inner awareness. Kompli. Dil-ideja sissa bdiet 3 min nies, ġifieri eżem sens għadna 3 min nies qegħdin jipparteċipaw fiha. Eżempju, ħan nigwidak bil-proċess għal fatt li jaħdem għax dak huwa lan tagħna. Biex nikteb eżempju diska lik, jiena l-ewwel qed nagħmel interview miegħek. Nkun naf minn int x'tagħmel, what your values are. Ħalli inti xi ħaġa toħroġ within yourself and I make you question the things you should write about. Dik ħalli, imma il-mużika naħseb jiena dejjem inħoss, jekk inti m'intix qed tikkrea xi ħaġa, imma din hija l-mantra tiegħi, jekk m'intix qed tikkrea xi ħaġa li qed tikkontribwixxi b'mod mhux bil-fors ġdid b'mod mill-percezzjoni tiegħek. Jaf naqsel għal xi valur bħala arti tkun xi ħaġa iktar fabbrikata li ċertu affarijiet fabbrikati xorta huma bżonn jużi. Fehim jien qed ngħid jekk inti tixtieq tingrana l-arti, naħseb l-ewwel trid titgħallem fuqek innifsek biex imbagħad kapaċi toħroġha l-barra. Dik hija l-mod tiegħi, ma jfissirx li ta' kulħadd. Hemm għax hawn min fil-verità jieħu ta' barra mbagħad jagħmilha ġewwa. Imma l-mużika tiegħi dejjem kienet self-exploration. Jien meta niġi biex nikteb diska qatt ma ktibta formula li irrid nagħmel hekk u hekk ħalli taħdem, għax fil-verità meta provajt nagħmel dik il-ħaġa ma ħadmitx. Naħseb irdu fil-verità l-ħaġa hekk kien ħoss li għandi storja u nixtieq niktibha. Mill-les li jismagħha jew jaqra fideh. Eżatt. Jiġifieri bażikament li qed tgħid li tipprova tkun awtentiku u ġenwin kemm jista' jkun fil-mużika tiegħek. Jekk toħroġ b'dak il-mod iva. Fil-verità ma rridx niddetermina inti kif inti ħadd tirċivija. Hekk mhux xogħli, mhux responsabilità tiegħi il-mod kif ħadd tirċivija inti. Xogħli huwa kif qed noħroġ jien. U x'inhuma l-ikbar obstacles għal budding musician bħalek? Skont f'liema aspett, jekk qed tara b'mod to make it into the industry, għandek ħafna affarijiet. L-ikbar ħaġa hija financial. Għax inti jekk għandek budget kbir, kapaċi tagħmel outburst ta' affarijiet li kulħadd ħajsir jagħmel. Ġifieri budget definitely. Financial stability is unfortunately what is it what makes or breaks. Mbagħad il-prodott. Sfortunatament illum il-ġurnata il-fasad u l-marketing u l-budget saru iktar importanti mill-prodott, which in my opinion shouldn't be, imma qed ngħixu f'dik id-dinja. Sfortunatament nisimgħu prodott li ma tantx huwa autentiku genuine forsi li ma qabilx miegħu u mhux ma qabilx miegħu għax xorta hemm bżonnu, imma hemm oversaturation ta' prodott li mhux genuine li jitlifilna daqsxejn l-umanità. Hemm measure imma għax ġieli nisma' diska u ngħid kemm diska tal-qamel di ostra u ngħidu ma toġobniex jew hemm nuqqas ta' ġenwinità fiha. Nasab mbagħad it's a tough thing to measure. It's a tough thing to measure fil-verità inti l-kuntest tagħha. Għax eżempju m'għandix ħaddoq classical music club. Mhux hekk of course. Ġifieri fil-verità jien ħadd min ngħidlek li diska hija ħażina għax hekk xogħol l-arti kien li inti tesprimi ruħek. Dak u rnexxielek l-arti l-valur tagħha sar, il-dogma tagħha. Id-dogma ta' xi ħaġa jekk inti trida taħdem, trida tkun fuq ir-radios u tisfel magħha hekk. There are a lot of ways how to achieve that u jekk inti rnexxielek tikkwista dak, id-dogma tiegħu tlaħqet. Ġifieri verità jien ħadd li xi ħaġa tajba u ħażina. Jien qed ngħidlek f'kuntest tal-valuri ta' kieku jiena x'nagħmel. Alright. Fimtek. Ġifieri qas tidħol fil-mertu ta' jekk hemmx diski tajbin jew diski ħażin, inti just qed you're on your own clock bażikament qed tgħid qiegħed fit-time zone tiegħek u qed tiffoka fuq it-triq tiegħek biss. There is an objective good or bad, but
it's within the context of the industry. All right. There is. Within the context of art, there isn't, in my opinion. I guess. Good sounding or bad sounding production, it is objective. Good or bad lyrics in the context of art shouldn't be. Għax art should be liberating. Dave, jien qed nara ħafna fl-istudio tip fuq Instagram u hekk. Iva. Tiġik xeba flus allura. I mean, naf li sħabek saru tal-istudio hekk. Irrelevanti, ma naħseb għall-ewwel darba f'ħajti qed nħalli li l-nifsi nitgħallem inqis il-valur tiegħi u l-flus narhom bħala għodda. Okay. Li qed nipprova naħseb nakkwista l-fatt li l-flus m'għandhomx kontroll fuqi. All right. It's short living din affari. Imma kemm jien lest li once I managed to overcome and perceive money as a tool and not as it having a control over me, the overcompensation is happening, then the balance will happen. All right. Għax jina qatt ma kontu qed l fuq dejjem qattura, so għalfejn mhux naħalli mela jekk qed naħdem ammont ta' sigħat fil-ġimgħa. Kif kapaċi, what is really going to give me back my self-worth? Tifhem? Hemm dik il-konflitt ta' jekk qed taħdem dal-ammont u m'intix tom fuq, qed jiġik l-element ta' self-worth f'sens ta' għax unfortunately the materialistic world or how it happens, how it works illum il-ġurnata. You trade the transaction is money for service. Exactly. Money for something which you hold. Fil-verità, jekk meta ma konċet non fuq xi ħaġa, ma kienx qed tittini return ta' self-worth. Dave, what's as in maybe not an end goal, what's the dream when it comes to music? Onestament, naħseb jiena għalija bħalissa il-mod kif qed nħares lejha fid-dinja, speċjalment kif il-mod kif inqalat ta' COVID u kif ħadd ma kienet jistenna xi ħaġa kbira. Saret jekk m'intix qed tieħu pjaċir tagħmilha ma tagħmilix. That's a good way to look at it. Għax vera, inti m'hemmx dream fejn trid tilħaq. Imkien at this point jekk m'intix qed tilħaq il-pjaċir tal-kreazzjoni tagħha, mela m'intix għalx qed tagħmilha. Of course, ma fejn jidħol mużika, naħseb the pleasure comes from the medium to long term rather than the short term. Għax ovvjament f'sens qed tieħu gost tagħmilha, però it's not like imma f'tal-punt m'iniex qed nipprova nfondi li nifsi minnha jien. Le, naf li il-proċess tieħu gost tagħmlu, of course. Għax bħalissa m'iniex qed nipprova nagħmel flus mill-mużika. Le, naf xi ngħid ma' f'sens. The pleasure of it comes when the song is completed u tismaħħa lesta. Tipo, jien meta naħdem fuq video along the way, it's a tiring process of kif it's enjoyable in a way ma it's more enjoyable to see the final product u tipprova tiffoka fuq hekk. Bħalissa naħseb hija l-idea l-ġerni bħal mattinti l-idea tad-diska jew il-ġerni ta' kif inkitbet, mbagħad to participate in the production of it, l-lum il-ġurnata pers li jisni inni nipprova nitgħallem ċertu affarijiet. Qed ikolli a more active role in production, fil-verità jisni studios qed intihom ix-xogħol iktar minn Celest, tifhem? So ġivinta ditjaħ fuq GarageBand u nuża Logic tipo biex nikkrea iktar mill-bażi biex huma l-persuna li jkun ħaj jiffinalizza l-prodott ikollu ġa idea d-direzzjoni ta' rrid imur fiha. U hekk qed ittini għax fil-verità dik jiena all I'm seeing u fil-verità għalhekk qed naħdem ma' ħafna nies differenti, producers differenti u songwriters differenti għal fatt li qed nikkollabora ħafna. Għax dak kien aspetti ieħor żmien korona l-lockdown immissjajt naħdem man-nies. Tifhem l-element umanistiku. Biex jiena nitgħallem kemm jista' jkun, għax finalment il-pjaċir tiegħi huwa li nitgħallem għalija just knowledge I can take in. Dave, taħseb li hija differenza l-esperjenza ta' singer-songwriter minn kantanti li l-melodija tiġi miktuba minn xi ħadd, il-lirika tiġi miktuba xi ħadd u l-kantant huwa just il-vehicle. F'sens
mux nitkellmu fuq level nitlu fil-mertu ta' which is better, whether the experience is different and how so. Kieku jien l-unika ħaġa nistanejt, kieku kelli npoġġi li l-nifsi fis-sitwazzjoni tagħhom kienu ħossni li mhux ħanilek pupat tal-kelma, jħossni jisu mhux m'għandix kontroll, ħan nispjega b'dal mod, ħan prova nbiddel l-approach tiegħi towards it. Jekk jiena skill tiegħi hija l-vuċi tiegħi u l-craft tiegħi hija l-mod kif noħroġ x'qaluli, m'għandix għalfejn ħossni inqas għax il-craft tiegħi hija li nkanta. Jekk il-craft ta' ħadd ieħor huwa li jikteb, u mbagħad jiena collaborate miegħu li hu kiteb u jiena kantajta, hija esperjenza. Iżda id-diffikultà tiegħi li nsib hija li jekk jiena lest li nikteb, jekk jiena lest li nkanta kitba ta' ħadd ieħor, lest li nfittex x'nixtieq ngħid jiena. Okay. Ma jmaqqas il-valuri aħjar jew kif qed tgħid inti, imma fil-verità they're different crafts. Again, imma terġa' tiġi għal fi klimek ta' qabel tipo just be the best you can at your craft and do it authentically. Eżatt, inti naħseb inti bħalma għatlek, trid tkun taf il-mantra tiegħek. L-importanti li inti m'intix tnaqqas mill-valur tiegħek jew jekk li m'intix qed tissagrifika l-affarijiet li trid inti. Jekk inti kuntent tkun kantant u tinterpreta kitba ta' ħadd ieħor, by all means. Imma jekk inti xtaqt iktar artistic control u m'intix toħodha, ma ħoss li għandek tissagrifika il-kitba tiegħek għal ta' ħadd ieħor. Dave, tibża, are you afraid of offending? Mhux being offending. Il-kelma mhix noffendita, il-kelma hija li nemmen li x'inhu tajjeb għalija fil-verità mhux ma jfissirx li huwa tajjeb ħadd ieħor. Ġifieri jien minħatt li nnaqqas il-valur ta' ħadd ieħor. M'iniex persuna, m'hemmx affarijiet m'hemmx oġġettivament ħażin jew tajjeb fil-verità, eżin l-estremi ta' ħsara fuq ħadd ieħor huwa ħażin. Ġifieri nfoss li nkun qed nagħmel qar jekk ngħid li xi ħaġa li tagħmel xi ħadd ieħor ħażin milli li ngħid li huwa ħażin. F'sens ħammel sens. Inkun qar jekk ngħidlek li qed tagħmel inti huwa ħażin għax milli li jekk xu li qed tagħmel huwa ħażin. Ma nafx jekk tix tagħmel sens. Imma l-element li jiena nimponi l-valuri tiegħi fuq tiegħek huwa l-każ li huwa ħażin. Okay. Ġifier mhux għax ninsolentak. Issa jien meta ngħid jien naħseb qasna f'noffendi right, to be honest. Imma jikun nibża noffendi u twaqqafni milli nagħmel ċertu konverzazzjonijiet li vera nkun nixtieq nagħmel. Bekk dik li xtaqt ngħid staqsejtek jekk tibżax toffendi. Naħseb huwa l-mod kif tiddeliveri għall-messaġġ. Jekk eżempju, jien kull ma nista' ngħidlek, isma' kieku jien kontent, kont ikolli approach differenti. Kum qed ngħidlek huwa l-mod kif qed tagħmel huwa freedom of choice tiegħek. Imma kieku jiena kont fil-kontroll kont nagħmel affarijiet differenti. Mhux posti li ngħidlek li qed tagħmel ħażin. Okay. Mhux vera għax aħna dejjem different paths. Bħalma bdejna ngħidu kulħadd għandu l-esperjenzi tiegħek u l-perċezzjoni tiegħu tal-esperjenzi tiegħek. Assuming that all paths are of equal value, ma? Is there a way how to objectify value? No, I guess it's hard, but there are ways, I suppose. Let's go, bro. But honestly, all parts are of equal value, to be honest. Jekk xi ħadd ħadd deċiżjonijiet li eventwalment spiċċa jiġbolek iż-żibel barra mill-bieb. Għamel ġimgħa minn xi ħadd li ma jiġbolek xi żibel wara l-bieb. Le, ma mhux dik tipo. Kulħadd għandu valur fis-soċjetà li min ipoġġi jibstenna l-affarijiet jiġu fallu tipo. Li of course tipo mażliet tipo if you stand by them tipo ġifieri picking up the garbage is as a noble path ukoll għax tipo huwa importanti. Ma nafx ma nemminx neċessarjament li kull path u kull
is of equal value. Value towards society, imma. I guess the value to yourself, value to society, I guess, or to the world. Jena ħossa kemm intix tagħmel ħsara lil ħaddieħor. Jew fil-verità lilek innifsek kemm iktar importanti lil ħaddieħor. Għamel li trid. Eżatt. Għax fil-verità lilek innifsek l-unika problema li ħajbatu xorta huma nista' madwarek. Għax eżempju if you self-harm yourself, people who care about you are going to feel bad. I guess that's the definition of not all parts are of equal value, għax hemm min jagħmel deċiżjonijiet li mhumiex li huma ta' harm għalih innifsu u ta' harm għad-dinja u għas-soċjetà, għalhekk ma nistgħux ngħidu li all parts are of equal value. Però then again tipo I avoid being confrontative. Confrontational. Nevita. Għax, naħseb it's something I need to work on, like the fear of offending. Le, dal-axħar s-sirt nkun iktar assertiv. Naħseb li l-mod kif qed nara, jekk eżempju inti għandek id-diċenza, għandek eżempju żgħir. Last week, jew 2 weeks ago, konti qed f'restaurant fej dan żmien restaurant saret both familiar and unfamiliar situation. Vera, kemm żaret strambaw. Li kien hemm only one waiter fejn ma kienx libes il-maskra sewwa. Kienet inniżilha daqsxejn taħt geddum. Għall-ewwel I brushed it off. It's like it's another one. Sama ġim għal-mejda tagħna u għalna tridu drinks. Dak il-punt inkun skomdu. Ġifieri jekk dal-bniedem kellu jena jtu l-arroganza, jew ħad deċiżjoni b-self-approval li il-maskra jibisa kif irritu, jena I can equal that battlefield by having the assurance and the assertivity to point out his wrongdoings. Eżatt. And that's what I did. Oh, I guess dik li trid tagħmel li trid speċi inti użajt kelma tajba assertiv, għax assertiv ma xafej tkun rude, imma tikkonfronta dak li inti jidherlek jixraq jiġi konfrontat in a civil manner, I suppose. But you can always equal the battlefield, you know, f'sens jekk il-kelma dek jekk xatt għandu l-arroganza li jagħmel ħażin, int għandek ikollok l-arroganza biżżejjed biex tagħmel it-tajjeb. Or you prove him right. Eżatt. U you being able to identify what is right and what is wrong should show that you're the bigger person and approach it with that attitude. I guess, yes. Pal eżempju, my approach was li mort fuq il-persuna leader li kien il-head waiter u għatlu sma tista' ġast tiċċerta li kulħadd li bisim maskra sewwa. Minna ma u rejt min. Tista. Ma mbagħad għalli f'sens li kulħadd milli bestajjeb għatlu kien hemm wieħed partikolari l-ġimgħa l-mejda kellu l-maskra taħt geddumu. Għatlu just tkun ċert please għax ħassni jisma' naqas komdu mhux b'mod ta' disrispett. Għatlu imma xtaqt li niġi hawnhekk ħossni komdu. Biex hekk. Tifhem handled u mbagħad ġew jgħidli jisma' għandek raġun u fl-aħħar mill-aħħar I showed my appreciation billi ħallejtna aktar tips mis-soltu. Nice. You know, it's like being assertive doesn't mean that you're rude, but attenti, or we have to understand that we're all human men. Since if we treat each other, it's like give and take. It's not about me complaining and creating a feud. It's like, at a point we disagreed, but if I managed to show you that we disagreed and me being able to, in my own opinion, know what's right or wrong, you have every right to show me that I'm wrong, but I have every right to show you that I'm right. Eżatt. But when both arguments come into play, if it's not something which is objective, we can both agree to disagree. Eżatt. If it's not objectively right or wrong. Yeah, I find it very hard to agree to disagree. Sakemm. Għax niprioritizzaw the pursuit of truth, ġifieri. Imma xi kultant you just have to let it go għax darba smaj ċaħat li if an argument goes for longer than 7 minutes, it's not worth continuing xi ħaġek
Apparently sabu dal-cut-off point ta' xi 7 minutes li jekk argument ma konkludejtux wara 7 minuti. Jiddependi kemm il-bniedem nieħu huwa plastik jew le. Ejja, u kemm huma ingrained l-opinjoni tiegħu I suppose. Eżatt. Għax. Però għad kellek argument iktar minn 7 minuti li spiċċa tajjeb. Spiċċa tajjeb. Li mhux spiċċa tajjeb, spiċċa d-dur fl-istess toqba. Eżatt, spiċċa d-dur. Anyway, at the risk of doing that, here nikkonkludu. X'ismu, what's up, what's next for you issa? Bħala David Meilaq jew bħala. Both maybe. Le, bħala David Meilaq, ta' m'għaddix kif qedlek integraw l-affarijiet, m'għadhomx David mużika, David. David, mużika interessani x'għandek moħħok. Le, mużika kif għadna l-għanu għalli nibqa' nieħu pjaċir bil-ġurney tagħha. Li nitgħallem fuq innifsi, nitgħallem x'nista' nagħmel aħjar għalija nnifsi. Lan li nibqa' nitgħallem u naħseb l-iktar ħaġa li outlined bħalissa hija li nitgħallem naqsamha f'sens lan ta' singer-songwriter solo sabiħ. Imma naqsamha ġifieri. Naħseb I need to allow myself to share it with other artists. Tikkollabora. Eżatt, tikkollabora u anke forsi anke l-element eżempju li ikollok in unison dak il-feeling ta' we are doing music together. Jiena mbagħad ibja wkoll dik il-ħaġa qed nipprova nitgħallem. Imma nimprovja fuq il-kollaborazzjoni. Għandna l-kamera dat dik ħadd ta' nżomma mhix din. Dave, imma għandek xi diski ħirġin u hekk? Next this month li huwa August ħirġa waħda collaboration ma' DJ Malti li ħatkun vera differenti. Għal fatt li ħadd ma semani fuq diska b'drop. Drop x'inhi? Hekk tipu pumpy drop, hekk party drop. Le, ma it's a party song. It was an experience which I wanted to explore myself in. Xarta wara ħatoħroġ diska ma suppost ma Mad Black li huwa rapper. Mad Black rapper? Alright, as in naf minnu. I just allowed myself to explore different styles for me to test my songwriting ability. Okay. But għandi diski lesti just like I don't want to stress myself. Għamilli xi ħaġa ma' Marija Bellija. Niprofaw nkellimha. I'm such a fan, man. Vera, tipo, meta telqet minn X Factor, vera, nkisret li qalbi jiena. Tipo, I loved her. Tipo, ma sek tikkontatjaw tagħmel xi ħaġa magħha. Niprofaw. Xi ħaġa ma' Keren ukoll ħadd tagħmelux. Keren lesta. Keren lesta. Jasmine qed nagħmel xi ħaġa, għandna diska lesta ix. Mbagħad ma' Kyle ta' X Factor ukoll. Eżatt, kif għadlek, tant kemm provide żmien Corona, lockdown, I wrote Sheba songs or worked up to a certain point. I submitted or contacted people which example Kyle, x'diska nimmaġina Kyle li kanta. So I wrote a song with his style in mind. Battilu, jekk, mbagħad I allowed inti tbattilek without pressuring you taħdem fuqha jew le. If you worked on it and showed enthusiasm, I bounced off that enthusiasm. Ma qatx niġru warajk. Jekk xi ħadd ieħor bagħtlu ma smajtx iktar minn għandu, waqfet hemm. Mhux għandu niġru warajk, mhux il-punt. Għax jekk inti m'intix qed tieħu gost tagħmilha, mela m'intix qed tieħu l-għan tagħha. Min nisu kien lest li jkompli hekk il-back and forth and we found enthusiasm within each other, I worked up one. U dikki. U qed taħseb taqgħodhom f'album xi darba jew just single releases ta' għax anka il-marketing li tieħu biex tagħmel fuq single huwa kważi ugwali daqs kieku tagħmel album, iżda s-saturation of 4 songs or more will you lose attention naħseb. Għandek iktar with 4 campaigns you can get more reach than 1 for 4. U naħseb għal-raġunijiet ta' ħin u flus, għajer id-dedika tagħti diska waħda l-TLC li għandha bżonn u toħroġaw u tkun proud biha. Kun kontent li waħda u nżomm li nifsa dak il-Fertile Void. Il-video l-aħħar wieħed vera ġobni men. Vera? Int għamiltu? Biex għamiltu? Premiere u After Effects. Ħadlek ix-xogħol, naħseb vera cool.
Vera ġobni. Rajtom subliminal messages? Le. Ara l-bridge. Għandek. Tipo il-kaxxi li jitħlu joħorġu. Ejn nitkellmu fuq ġas il-video b'biċċa żgħira. I wanted the lyric video because the lyrics are very important in that song. Because I got you attentive and reading, but in parts of the instrumental part, I put some messages of visual words. Because you got used to read. Li hopefully il-persuna mandunax, imma fl-istess ħin is-subconscious induna. Fil-fatt fil-bidu hemm il-warning li fast moving images. What the hell is għaniet mur niċċekja din ħaġa? Mela. L-ewwel waħda eżempju hija you'll be okay. Naħseb ma tajċ każ għax meta tisma' mużika tifok iktar fuq l-or, li taf kif. Iva, imma supposed the visual as in see it, as in anka jekk ma ġġiegħx. It's just a Easter egg għal minn induna. Cool. Però għalija silence tibqa' my favorite. Silence, yeah. Imma the point is not to try and recreate it. Yeah, vera, però it's your voice, tipo Ara, I understand li minn fej bdejt id-ħoss inbidel ħafna. I understand it, imma għandi diski simili bħal Silence. I never worked on them għax qatt ma ħallejt li l-nifsi nesplora affarijiet oħra. Ġifieri, if I moved on from that, I'm ready to move on, minn maġbux kif għatlek, minn jisma, it's a journey, and who wants to be on board of my self-exploration can understand it. Ma jfessirx, I don't deny or eliminate the possibility nerġa' mura dak istil jekk huwa stil differenti, għax fil-verità writing style jibqa' l-istess. Imma il-ħoss inbidel, yes. Imma I just wanted to explore these sides of me to allow my character to develop. Ħalli ma jġobniex, mela tma, okay, ħarġet, ma ħax pjaċir bil-ħoss tagħha wara. Dave, ma since tisma' ħafna nies jgħidu, ħareġ l-album ta' dik il-band u mostra bidlu l-ħoss wis, ma ġobnix, differenti wis. U mbagħad jekk joħorġu jkun simili wis jgħidu l-istess bħall-album ta' qabel. Taħseb li artisti li kollu ċertu constancy biex jibni fanbase diċenti? Yes, ma I don't think it's... Tista' tibqa' tirreinventa Lilek innifsek? Yes and no. It depends on the time frame, naħseb. And naħseb jiena bħala persuna tifhem li inti nkollu tinbidel. Jekk m'intix kapaċi tadatta mal-bidla tiegħek innifsek, naħseb tkun qed twaqqaf lilek innifsek milli tikber. Consistency is nice for the person listening, because the person listening requires bħalma konna ngħidu expectations. We have certain expectations that if they're not met, it's chaotic for them because they expected something and it's not mirroring what they expected. So the chaos is for the listener. So fil-verità, people always go for something, want their expectations to be met. Le, ġifri inta tajt li jekk ma nibnix fan base għax li jemet namel affarijiet differenti, it's on the listener, not on me. Pero, then again, as an artist who wants to be listened, tipprova tsib ta' xejn consistency? Naħseb tissadni le, imma because I'm very small. Nara naqa bilanċ ta' Dave, tipo. No, imma fil-kastijiet tgħid. Fil-kastijiet imma ħanejlek għal xi xini. Tipo sens bejn disko oħra, hemm difference, of course it insema diska. Però hemm common thread ma tistax tgħid. It's the writing style and naħseb il-writing style and the topics I choose to write about. As in fil-verità, id-diska li għedlek l-ħalma ma' Black, it's too different from the values, tipo. Imma it's because I was in a state of mind, kif għatlek, I let myself explore and give spotlight to the vain and materialistic or fil-verità is the sexual being li jien, għax it speaks about me, tipo the sexual side of me. Di ta' Matt? Ta' Matt Black. Because kif għatlek, x'nimmaġinajt ma' Matt Black and it just triggered this characteristic in me. It would have been, I wouldn't have allowed myself growth if I tried to oppress that characteristic of me.
Tifhimni, just, jekk l-anti pal sewa self-exploration, not to make it in the industry, I have to this is an overcompensation. Whatever happened this year shifted my identity, it's like, who am I għal affarijiet? If I don't allow myself to explore different characteristics of me, I wouldn't find stability in one. Okay. But this is my approach. Għadnejl, pala listener, forsi is going to confuse them. Nistaqsi tar-Rus u kollha ħar darba fl-episodju tagħha. But where do you put exploration on pause and let that new information sediment and take root? Jiġifieri grow roots u tħallija tikber f'xi ħaġa dak it-talimiet. Is it sustainable to keep exploring indefinitely? Sustainable, ma fx li ma kontest poġġu sustainable, imma naħseb aħna, my current experience has shown me that everything is constantly changing. Naħseb I constantly need to touch base with myself and explore the changes within me. Jekk inħoss li m'hemmx changes, I'm going to create the same product. I think it will manifest itself naturally. Jekk eżempju jkun hemm fażi fejn għaddej, eżempju nikrea arti li tinstemma l-istess, għax hija stabbli. Ma jfissirx li staġnajt u dik fil-verità tkun ir-writer's block ġieli tiegħi li jisni għalfejn I keep on writing about the same things, għalfejn qed joħroġ l-istess ħoss u minn waħda l-oħra ma nħoss differenza. Fil-verità it's positive in my it's positive for my personal life, but not my artistic side. Fimtek xettajt. Jew fimtek. Cool. I'm exhausted. Okay, anke mhux no. It was good. Taħseb? Ija. I ate ma. We constantly were in a we all constantly wanted to react to each other is what we said. Eżatt, tisma' u titkellem dik id-diffikultà. X'ħen sar? Naħseb saru nofsinhar u xi ħaġa. Is-sija ostra. Wow, all right, let's call it a day. Dave, tixtieq żid ħaġa? No. Follow him on Instagram. Thank you.